lil din l-art milħa ta' Michael Spanjol. X'inhu dak li għamilna Maltin? Hemm min jgħidlek il-pastizzi u t-te fit-tazza. Hemm min jgħidlek it-tempji, is-swar għoljin u l-bini tal-kavallieri. Oħrajn ir-reliġjon u l-valur insara, il-fissazzjoni fil-politika, l-ilsin Malti. Hemm min jgħidlek xejn. Insertajt welit hawn u tawni passaport Malti. Dak kollox. Ara ħanajdilkom jien x'jagħmilna Maltin u kif taraf Malti minn 7 milibot. Tlaqna. Numru 1, l-ikel. Tajd li pajjiżi oħra ma jħobbuhx l-ikel. U żgur li jħobbuh l-ikel, imma mhux bħal Maltin. Għal-Maltin l-ikel sagru. Ħadd ma jidħol bejna u bejn dak il-platt aġin imburġat. Aħna naħdmu biex niklu. Aħna lena tagħna niklu, nitħanżru u niffangaw. L-ikel jieħu ħafna ħin mill-ġurnata. Barra minn Malta, il-ħadd jiġi biex tistrieħ. Aw Malta l-ħadd jiġi biex tikol mal-familja, mar-razza u mar-radika. Nibdew innaqru minn sbiħalla u nibqgħu sejrin nixtu f'ħalqna sa ma jidlam, sa ma l-istonku jibda jerħi l-ħruq u jagħmlilna sinjali li ma jiflaħx aktar. U koll li ma joqtolx iżemmen. Imma tatina tort. Il-Malti jgħid il-baħar jiftaħlek l-aptit. U baħar aħna għandna minn kollum kien x'ma jaqbadniex l-aptit. Però aħna mhux għall-aptit biss niklu, aħna niklu għax hekk. Aħna ara nkunu kilna ikla nobis eżatt qabel naqbdu l-ajruplan. U fuq l-ajruplan nistennew l-oħra, nippretenduha bidritt. F'nofs it-titira tiġi l-air hostess u żżerżaqlek bezzun. Bezzun ċkejken bil-butir. Satejn flajru titmani bezzun daqs 7 jizzajb laqa butir, dak laqas id-dur li maż-żokra, mara titnimutlek bid-debolizza fuq l-ajruplan. Eżis linji tal-ajru, lil-Maltin naqsulhom il-pis mill-bagalji, naqsulhom l-ispazju fejn jeqgħdu saqajhom, imma ma tazzardawx naqsulhom il-porzjon tal-ikel. Għax il-Maltin jadorawh l-ikel. Tixel it-television ħlif programmi tat-tissir ma tarax, insajru ma Nancy, fil-kċina ma Fara, Carmen Tedesco kut leġġemat toħroġ ktib ta' riċetti. U biex tax-xaqa issa kull raħal għandu xi festa tal-ikel. Festa frawli l-imġar, festa tal-qaraħmar il-manakata, festa ta' ċikkolata l-ħamrun, festa tal-irkotta għal-kirkop, għal-qormi jagħmlu saħansitra festa tal-banana. Ossessjoni għandna bl-ikel. Kolot paxxax minna għal-ġol kaxxa. Wieħed mill-aktar mumenti importanti tal-ħajja tal-Malti hu ir-Randan. Is-sawm. Dak iż-żmien meta l-Malti ma jistax jikol ħelu u ċikkulata. Lanqas ħelwa żgħira wara l-ikel kemm tneħħi t-toma. Xejn! Għal-Malti l-issum ifisser li tqatter 40 jum tiċċaħħad mill-ħelu. Waqt li tiffanga fil-Kwaresimal fiż-Zeppoli ta' San Giuseppe fl-isfineċ rasa fil-hot cross buns u fil-karamelli tal-ħarrub. U kowl, mbagħad imxielu. Imxielu fej, kullum kien karozzi jvenfnu ma' widnejk. U dan iwassalna għat-tieni punt, il-karozzi. Barra minn Malta l-karozza hi uġġett li tużah kultant meta tiġi bżonnu. Mill-bqija tuża saqajk, ir-rota jew it-trasport pubbliku. Malta mod ieħor. Malta l-karozza hi estensjoni tal-Malti nnifsu. Il-Malti ġratlu xi ħaġa stramba fl-evoluzzjoni. Malli għalaq 18, eżatt dakinhar li għalaq 18, maż-żewġ saqaj jispuntawlu 4 roti u silencer. Però indicators le! Il-Malti jħobba l-karozza. Kullum kien imur biha.
Barra minn Malta ssib ħafna li jimxu wasa x-xogħol kull filgħodu. Il-Malti biex jixtru ħobża u kartuna ħalib minn anta waraħ imurlek bil-karozza u jipparkja żgħat quddiem il-bib. U mbagħad Alla jiskansana u jilliberana jekk xi ħadd ifettillu jipparkja quddiem il-bib ta' daru. Il-Malti kieku jista' il-ħadd meta jmur il-qudies jiqpa' deħel il-knisja bil-karozza b'kollox. Il-Malti mhux bħal bnedmin oħra. Jekk jagħmel 4 passi jinfetaq. Il-Malti jħobba l-karozza. Għandna karozzi kemm trid fit-toroq. Karozza l-kull persuna li tgħix fuq din il-gżira. Għal-Malti il-karozza qisha it-tieni dar tiegħu. Jagħmel kollox fil-karozza. Isu u jibgħat SMS, jikol il-pastizzi, jawwar imnieħru. Jagħmel il-pasturi ħelwejn u jiflkjom minn ġottija. Iċek ma tfajla fl-imwarra. Il-Malti jħobba l-karozza. Jindukra, jaħsila, jippolixja, jikrila garax għal bil-lejl ma tmurx tittebbalu bin-nita. U il-Malti jarma. Isa Space Shuttle. Biċċa ta' spoiler fuq wara stil ġewnaħ ta' ajruplan, set rimmijiet ta' kiesaħ, torbole għazzez raħal, dawl neon blu minn taħt, ġiġ tinted, cover ta' seats ta' tigra, stereo subwoofer li jkunu jiswew aktar mill-karozza kollha kemmi. U fl-aħħar net tifaq għala sticker ta' tape, I wish you twice what you wish for me. You put your lipstick on my dipstick. U biex taqqat kollox par dadi roza tal-ferim dentlin mal-mera jitbandlu ma' s-sidġra tal-El-Freshner u mal-Ronald Good Luck. Uħdejhom importanti, Santa tal-Madonna ta' Pinu bil-verbum Vicar of Actum Est. X'ma jagħmlux Santi u Qrejjen għal Good Luck, kulħadd isoq għal Alla tiegħu. X'aktar. X'jagħmilna Maltin? L-istorbju. Aħna poplu storbjuż. Inħobbu ngħidu nagħmlu l-istorbju. Fis-sajf gżira nifqawha bil-murtar u l-isparar. X'suċitti gwaradinija. Issa biħaj li nibdew nisparaw il-murtali mis-7 ta' filgħodu. L-uniku pajjiż fid-dinja li jagħmel il-lob tan-nar fid-dawl tax-xemx. Tajġ kemm jiġu jidru sbieħ il-kuluri fis-sema. Ma jafux qed jidilfu pajjiżi oħrajn. Anka biex nitkellmu ngħidu aħna. Eżempju, meta t-sijiet tiegħi jkunu miġburin flimkien, tismagħhom mill-bogħod, taħsibhom qed jgħidu jiġġieldu. Mbagħad tersaq qrib u tinduna li qed jitkellmu fuq x'sajru l-bieraħ, se jsajru l-lejla u kemm il-darba ħasslu l-art. Il-ħasil tal-art oħra. Aħna l-Maltin meta naħslu l-art, naħslu kif suppost, mux nofs kedda bħal barranin, gallon ilma nofs litru detol jew grejsol, nkalla kif se jmutu l-mikrobi, u imbatar malu squeezer u biċċa tal-art, u woro kafas laħlaħ baħbaħ, u erġadur l-art sew, u jekk joġbok, arkub tejk. U kif tlesti, u ġib kullum kien pubilla, iftaħ il-bib ta' barra waħsellad bal-parapettu l-bankinna, u jekk jista' jkun nofs it-triq ukoll. Ħalli kulħadd jara kemm nadifa u mqaxra. U tu ħalli tkun tista' tissindika lin-nies aħjar. Mhux aħjar live minn fuq il-bankina milli minn wara l-persjana. Imma aktar mill-istorbju, ħaġa li tagħmilna Maltin, il-pika. Aħna poplu mpikat. Darba Oliver Friġġieri kien iddiskriva l-Maltin bħala tribù b'żewġ bnadar. U veru, nofsna jxejru bandera blu, nofsna bandera ħamra. Nofsna ma' Kazin, nofsna ma' l-ieħor, anka fil-futbol. Nofsna ma' l-Ingliżi, nofsna ma' Taljani. U meta jitlef tim, l-oħrajn joħorġu jpappu. Ħalli jżidu ftit storbju fit-toroq għawis kwit. Imma leħrex pika bla dubju, il-politika. Il-Malti jħobba l-politika. Il-Malti propjament joqtola l-politika. Il-Malti jitwielet aħmar jew blu. Malta kampanja elettorali s-sena kollha, referendum wara l-ieħor. U l-Malti jorok ideħ kemm iħobbhom l-elezzjonijiet jamarraqlu. Għal kull elezzjoni jmut beħġaru.
Jekk tidħol fil-Wikipedia u tfittex il-pajjiżi bl-ola turnout fl-elezzjonijiet, li ma taqtawx li ma pajjiż jitlalek fuq net. Mhux ovvja? Fl-elezzjoni kulħadd joħroġ jivvota, kulħadd. Is-sorijiet tal-klawżura joħorġu mill-kunvent. Nies fl-afja tal-mewt joħorġuhom bl-ambulanzi u l-maskli tal-ossiġ. U l-Maltin ta' barra jħallsu xi 5 euro biex jiġu Malta jivvutaw u fuq l-ajruplan xorta jippretendu l-bezzhom dik id-kabotej. Imbagħad hemm ħaġa oħra li tażilna mill-popli l-oħra. Il-lingwa, l-ilsien Malti. Il-Malti ċar, dirett, speċjalment il-Malti pur. Tajġ kemm għandna frażijiet ikkoloriti bil-Malti. Għandna frażi għal kull okkażjoni. Eżempju, jiġi sieħbek fuqek u jgħidlek li kellu interview u ma żluħx. Fil-ħajja mhux kemm taf, imma lil min taf. Inkella tifel jitlaq jiġri, x'taqbad tajdu? Jekk ta' nkompli ntejk! Mbagħad jaqa' isir stikkel mal-art, issa tikber u tinsa ħi. Istra frażi għal kollox għandna. Niklu ikla tajba, x'ngħidu? Kilna u xbajna u fastidju l-ħadd ma tajna. Fil-verità nkunu bbukkjajna mejda twal minn ta' Kristu fl-aħħar ċena u ġenninna restorant sieħ blajjat tagħna u ta' tfal jiġru jaqbżu ba' kullum kien. Imma fastidju l-ħadd ma tajna. Il-lingwaġġ tagħna spiss ikun imnebbaħ mill-fidi nisranija. Ngħidu aħna, Kristu fil-Bibju jgħidilna jekk xi ħadd jagħtik daqqa ta' ħarta fuq ħaddek tal-lemin, dawwarlu liħor ukoll. U aħna x'ngħidulhom lill-uliedna, Benetik, teħ! Wisq sbieħ il-frażijiet tagħna l-Maltin. Semmejna ħafna xorti, l-ikkel, karozzi, l-istorbju, l-lingwa. Ma semmejniex ħaġa importanti. Il-Malti magħruf fuq kollox għall-ospitalità, għall-ġenerosità, għall-qalb kbira tiegħu, il-qalb kbira li tara meta jsejħulna biex intaħlu jdejna fil-but u nagħtu. Meta nħabtu lix-xieħ taħdejna biex naraw li kollox sew. Meta ninsertaw lil xi ħadd ma nafuhx minn Adam li waqfitlu l-karozza u ntuħlift. Meta xi turist jintilef u nfemuh minn għandu jgħaddi. Meta niltaqgħu ma' barrani u hekk għal xejn ngħidulu mur lura pajjiżek. Hemm il-qalb kbira donna tiċkien. Din l-art ħelwa donna titlef xi ftit mill-ħlewwa. Meta Tziti fis-sittinijiet emigrat lejn l-Awstralja, sabet dar żgħira u marru jgħixu hemm. Darba ħarġet tagħmel qadja u kif ġiet lura mal-faċċata b'żeba' ħamra sabet 3 kelmiet. Go back home. Tziti baqgħet tgħix hemm. Biżmien saret tal-post, saret waħda ta' ġewwa. Imbagħad xi 10 snin ilu ġiet lura Malta. Għax il-Maltin dejjem hekk. Ġejjinu sejrin minn din il-gżira. U ħaddieħor l-istess. Ġejju sejjer hawnhekk. Din il-gżira, iż-żokra tal-Mediterran, ilha żmien u għomor tilqa' nies minn madwar id-dinja. Feniċi, Rumani, l-Arab, l-Ingliżi, it-turisti, l-immigranti. Għax qiegħda f'salib it-toroq. Hija post fejn kulħadd ġejju sejjer. Fejn il-Ġermaniż jiġi jgħix hawn u l-Malti jmur jistudja l-Ingilterra. Fejn il-Libjan jiġi jaħdem hawn u l-Malti jmur Brussell jew il-Lussemburgu. U hekk se tibqa' post fejn kulħadd ġejju sejjer. Kont qed inqalleb fl-internet u sibt mappa bl-aqwa karatteristika ta' kull pajjiż fl-Ewropa. Ħdej Malta tafu x'kien hemm miktub? L-aktar pajjiż ottimist lejn il-futur tiegħu. L-aktar pajjiż li jemmen li għada jkun aħjar millum. U l-għada tagħna ħbieb u mħallat u mżewwaq kif dejjem kien fl-istorja twila tagħna f'salib it-toroq. Malta tal-lum u ta' għada. Malta fejn ix-xufier tal-linja jkun Spanjol, il-kennies Sirjan, il-kok Ċiniż u l-waiter Tuneżin. It-tabib Ġermaniż u n-ners Indjana, il-ħabib tal-qalb ta' ibnek Niġerjan u l-ġirien Taljani. Mużajk sabiħ u kulurit. F'dinja li kull ma jmur qed issir raħal wieħed. Il-lejla jien ta' Malti li jien irrid inkun ottimist lejn il-futur. Irrid nittama li din l-art mielħa
tewm u ċafċaf f'wiċċ lil mamelaħ se tibqa' ħelwa. Hello? زم ايوه هكا تي mela ħbib, għadhom kif informawni li issa li d-dinja saret Maltija, dax għamet rawwixta għax iridu li d-dinja tkun Awċija, mhux Maltija.